Din il-ġimgħa mill-erba' jerġa' jitla s-saparju fuq il-programm Brillanti, din id-darba Brillanti Dans, kompetizzjoni ta' sfin bejn mijiet li applikaw f'din is-sensiela biċ-ċans li xi ħadd minnhom jirbaħ il-premju finali ta' 30,000 euro. Bi preżentazzjoni u produzzjoni ta' Joseph Katkuti, l-edizzjoni ta' din is-sena mistennija tkun akbar minn qatt qabel fejn jispikka partikolarment it-talent ta' dawk kollha li jieħdu sem. Dwar dan tkellimna mal-istess Katkuti li spjeganna x'inhu mistenni fi Brillanti Dans għal din is-sena. U għalilna li l-ġurrija se tkun magħmula minn żeffina rinomati kemm f'Malta kif ukoll internazzjonalment. Fosthom il-koreografu Taljan Andrea Attila, Sol Gilgorri mill-Arġentina, iċ-champion dinji tal-hip hop fl-2024 Emanuel Battista, kif ukoll iż-żeffin mill-West End Ashley Nottingham. Tagħmel parti mill-ġurrija ma tonqos ukoll iż-żeffina Maltija Brenda Lee Grek. Katkuti spjegalna kif il-parteċipanti ta' din l-edizzjoni ġejjin mill-kull rokna tad-dinja, saħansitra wkoll parteċipant minn Sydney l-Awstralja. L-erba ta' din il-ġimgħa fil-fatt ser jibda l-ewwel jum tal-awdizzjonijiet. Min minn dawn iż-żgħażagħ ser jgħaddi għal fażi li jmiss u min brasu baxxuta ser imur id-dar. Inkunu nafu nhar l-erba' imma jiena nwedkom sensiela eċċezzjonali u għalhekk nhar l-erba' fit-8 dejjem ovvjament fuq One kunu magħna għall-programm Brillanti.